Ġie inawgurat proġett ta' restawr li sar fuq il-faċċata tal-Knisja tas-Salib Imqaddes fil-Furjana, magħrufa aħjar bħala tal-Patrijiet Kapuċini. Dan ix-xogħol sar permezz ta' fond ta' 50,000 euro mill-Aġenzija Komunità Malta b'kooperazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti. Ir-restawr fuq din il-Knisja li għandha l-fuq minn 400 sena kien jikkonsisti f'tibdil ta' ġebel li kien waqa' jew wasal biex jaqa', il-luħ ta' dawl antik kif ukoll it-tindif tal-ġebla tal-faċċata eżistenti. Ix-xogħlijiet kienu bdew fi żmien it-terminu provinċjali tal-eks provinċjal Patri Efjem Għalija, wara li l-Knisja ma setax tiftaħ għall-pubbliku minħabba li beda jaqa' l-ġebel minn mal-faċċata tagħha u l-Knisja kellha tingħalaq għan-nies. U spjega li l-provinċja tal-Kapuċini kienet talbet għall-għajnuna biex jiġu rranġati dawn il-ħsarat u l-patrijiet bl-għajnuna ta' aġenziji governattivi daħlu għal dan il-proġett ta' restawr. Bad konna tlabna l-għajnuna biex nirrestawraw il-faċċata. Inbidel il-ġebel li kien inkiser u ġiet imnatfa il-faċċata tal-Knisja. Biħsib anke li jsir anke daw il-ġdid. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-Gvern hu impenjat li jkompli wettaq inizjattivi li jħarsu il-preservazzjoni, ir-restawr u riabilitazzjoni ta' fortifikazzjonijiet u postijiet storiċi oħrajn fuq bażi regolari. Dan il-mod qed naraw il-patrimonju storiku tagħna jiġi salvagwardjat u protett għal ġenerazzjonijiet futuri. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri qal li jinsab sodisfatt li l-Aġenzija Komunità Malta qed terġa' tinvesti fil-wirt kulturali ta' pajjiżna minn barra l-investimenti li qed tagħmel fil-komunitajiet Maltin u Għawċin. Spjega li fl-aħħar snin din l-Aġenzija wettqet diversi proġetti madwar il-Gżejjer tagħna u li permezz tagħhom ġie preservat il-patrimonju Malti, inkluż dak reliġjuż li huwa l-qalb ħafna il-poplu Malti. Minn barra dawn il-proġetti ser naraw li jkun hemm oħrajn għaliex finalment daw tgawdi minnhom il-komunità tagħna. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Komunità Malta Joe Mizzi, kif ukoll is-Sindku tal-Furjana Vincent Borg.